il-weight supplement ma dejx biżżejjed, dan mhumiex flus li qegħdin imorru fil-business, il-businesses bħalissa qegħdin isofru losses kbar bil-kirjiet, bil-flus li qegħdin joħorġu mill-but biex jissupplementaw il-weight supplement, jagħmlu bis-top-up. Għamlu ħafna expenses relatati mal-COVID biex ikunu compliant. Dawn huma il-bażi, imma mhumiex se jkunu biżżejjed biex iwasslu ammont ta' business mill-qutin bil-kbir mill-COVID sa meta nibdew il-fażi tal-kupru. Għandna bżonn nagħmlu iktar biex ikunu nistgħu waslu għax inkella fi-żmien li qegħdin ngħidu fl-ewwel ta' Ġunju meta ħajaslu l-turisti, daw il-businesses mhumiex se jkunu hemmhekk biex jgħixuha dak il-fażi tal-kupru. Hekk sostniet il-kap eżekuttiv ta' Chamber of SMEs Abigail Mamo f'intervista waqt il-programm NetLive fejn insistiet li diskussjoni min-naħa tal-gvern mhix issir. Istqarret li konsultazzjoni adekwata seta' tiċċarat dubji li għandhom in-negozji wara dak li ġie komunikat minn Robert Abela meta ħabbar tibdil fil-miżuri tal-COVID. Konsultazzjoni li setet ukoll twassal għal pjan ekonomiku aktar sensibbli. Jiena inħoss iktar urtata għax aħna staqsejna speċifikament ġisir laqgħat tal-MCSD qabel ma jiġu mħabbra dawn il-miżuri. Aħna bħala entità nabnu ħafna fil-funzjoni tal-MCSD, imma jekk l-MCSD ma tkunx qed tiffunzjona kif suppost f'dan iż-żmien meta l-imsieħba soċjali u l-membri tagħhom għandhom bżonn din il-konsultazzjoni waħda mill-iktar mumenti delikati li għastex fl-istorja. Ma nafx meta tista' tinżel dan il-MCSD, ġifieri ħasra it is a very big missed opportunity u sfortunatament huwa hija daqqa għad-dialogu soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji żgħar qalet li għalkemm kulħadd japprezza s-sitwazzjoni delikati ta' bħalissa u hemm qbil dwar ftuħ gradwali, wieħed ma jistax iżda iħoss livell kbir ta' tħassib għal fatt li n-negozji se jkomplu jħabbtu wiċċhom ma' dawn l-isfidi. Hemm ħafna pajjiżi li ħarġu bi pjanijiet iddettaljati li wieħed jifhem li kultant ikollhom jiġu adattati, però ikollhom xi tip ta' linja gwida. Aħna nisperaw li jirnexxinna naqblu f'arranġament mal-gvern nkunu nafu li ħajkunu għadin jiftħu, jekk l-affarijiet jibqgħu sew ħajkunu għadin jiftħu fl-ewwel ta' Ġunju, ġifieri mhux nibbuttaw iktar il-vot. Liema stat ħajkunu għadin jiftħu, ġifieri liema tip ta' restrizzjoni daqskemm spiżżu restrizzjonijiet tal-COVID matul ix-xhur li għaddew. Wara sena sħiħa ta' dbatija, in-negozji bdew l-2021 b'tamiet kbar, iżda kif dawn kellhom jagħlqu l-bibien tagħhom f'dawn il-ġimgħat sofrew daqqa kbira oħra.